L-Assoċjazzjoni Internazzjonali għall-Istampa ingħaqdet ma' aġenziji oħra tal-midja f'appell imqanqal biex il-midja titħalla tirrapporta minn Gaza. Għal dawn l-aħħar sentejn, il-midja ma tħallix tirrapporta minn Gaza, bl-uniċi filmati u rapporti jaslu minn ġurnalisti Palestinjani f'dan il-post mifni bil-gwerra, meqjus ukoll bħala l-aktar post perikolus fid-dinja għal membri tal-midja. F'Awwissu, 5 ġurnalisti li fost oħrajn ħadmu għal Reuters, Associated Press u Al Jazeera inqatlu kiesaħ u biret wara l-Armata Izraeljana ibbombardjat darbtejn wara xulxin sptar fejn kienu qed jistkennu il-membri tal-midja. Ġurnalist veteran rrakkonta ma' TVM News li din l-aggressjoni fil-konfront tal-ġurnalisti mhijiex xi ħaġa li bdiet wara s-7 Ottubru 2023. L-aggressjoni ta' Izrael fuq il-ġurnalisti mhijiex xi ħaġa ġdida, din hija l-prassi tal-IDF. Jiena kont fil-mira tagħhom bosta drabi anki fl-ewwel intifada 40 sena ilu. Naħseb darbuni xi 35 darba, f'10 inċidenti minnhom saħansitra fetħu n-nar fuqi. Darba minnhom il-balla laqtitni hawnhekk fuqi u spiċċajt f'koma għal 40 ġurnata. Dan huwa il-kastik tal-itwassal il-verità għaliex fl-aħħar mill-aħħar dak huwa lan tal-ġurnaliżmu. Il-lenti oġġettiva tal-kamera twassal biss il-verità u xejn iżjed. Mistoqsi dwar jekk il-ftehim għal waqfim mill-ġlied u issa jissarraf paċi dejjema u wastqar li jittama l-aħħar li tmut. L-ewwel nett il-Palestinjani dejjem ħadmu għal paċi, aħna tfal tal-paċi, fl-art tal-paċi, l-art ta' Ġesu Kristu li ħoloq il-paċi. Nittamaw li il-paċi iżżomm ħalli ngħixu b'mod sovran u sigur f'artna. Ix-xahar li għadda, mijiet ta' kmamar tal-aħbarijiet minn fost 50 pajjiż differenti fosthom TVM News ingħaqdu flimkien fi protesta kontra qtil tal-ġurnalisti f'Gaza u biex jitħallew jirrapportaw ġurnalisti internazzjonali fiż-żona. F'dik li tqieset bħala waħda mill-akbar protesti editorjali. Liam Carter għal TVM News mix-Xatt tal-Punent, il-Palestina.